nanċaħħix. Tibqa' dejjem għaddej dik is-sitwazzjoni. Tazza mbit ngħidu li qatt mhux suppostata. Irridu noqogħdu attenti Marku wkoll. U minn ngħidu. Intejjeb li kif ejjeb sigaret jew tnej, qed jagħmel xi ħaġa vera ħażina. Jiena kif ikunu I would shrug the shoulder and ngħidu le ma jekk tibbalanċaħħa ma' erba' affarijiet tajbin qed tifhem tgħid ejja. Inti dejjem qed mura l-kompromess qed ninnutakom. Jiena nagħmel ħafna għax jekk inti ħadd mur on the strict side għandek ċans kbir li mhux teżomma għat-tul ta' żmien għax ħadd ħossok li qed iċċaħħti lek innifsek u mhux qed tgħix il-ħajja. Allura mbagħad ħadd ikkonferma dak li qed jgħid Mark li tgħid inti jekk taħseb li dak li ħadd tagħmlu mhux sa jkun tagħmlu xejn. Fis-sens illi per eżempju fejt l-uffizzi opinjoni personali tiegħi ta' dawra fejt li huma addictive illi inti budget wieħed titħajjar tieħu tnejn tlieta erba u tibqa' sejjer, jiena kif ikun ngħid toħodhomx mill-ewwel. Per eżempju hemm min jgħid li ma taf meta jiena naxxaqa, meta per eżempju filgħaxija l-mod tal-kelma nieħu l-ħelu u ma biċċa waħda nispiċċa nieħu xi kaxxa waħda nieħu kantum jgħiduli. U hemmhekk ngħidulhom isma' jekk inti taf li għandik il-kaxxa waħda sar. Ħadmu l-kantum. Ma ħadix il-kaxxa waħda. Ħadix il-kaxxa waħda. Imma hemm min jista' jgħu kaxxa waħda. Jew żid ġiex kaxxi. Ġiex qasas u ngħid jiena naf nieqaf sa ġiex kaxxi. Jew min għaliex qed tgħid għax hawn min. Għax hawn min jista' jitlaq jieħodha. Għax hawn min naf jieħu ġiex kaxxi u jieqaf. Jiena naf jieħu ġiex kaxxi u nieqaf. Għax naf jekk kanu t-tielet u r-raba' u l-ħames u mbagħad ħanin. Dewa din għadu ġiex żewġ kaxxi ta' xiex. Le, per eżempju. Ċikkulata per eżempju. Żaw, daw il-ġuż. Daw il-ġuż kif nafu iktar ma tkun ċikkulata sewda korreġini inti ma. Iktar fija sustanzi. Jgħidu tajba wkoll. Inqas ħadd ħajrek li tibqa' dejn.